kemm hu sabiħ li tgħix u lil mulej jisilfek l-għomor. Dan kien kliem Karmenu Calleja wilt minn familja ta' 6 aħwa li minnha għad baqa' biss u uħuh. U sqar li fil-ħajja l-bniedem jibqa' magħruf għall-emejjel tajbin. L-istess emejjel li permezz tagħhom ħajibqgħu jiftakru lil ħuh Philip. Il-Monsinjur Philip Calleja għal ħafna huwa isem sinonimu mal-emigrazzjoni, sinonimu mal-għajnuna u l-ħidma sfiqa tiegħu fi ħdan il-komunità tal-emigranti. Il-Monsinjur li fit-8 ta' Deċembru ser jagħlaq 91 sena illum għandu bijografija iddedikata għal ħajtu li fiċ-ċentru tagħha kien hemm ħidmietu mal-emigranti. Is-suċċessur tiegħu Monsinjur Vella sqar li Calleja kien japprezza r-rigal tal-ħajja u matula l-Monsinjur tgħallem il-filosofija mill-Università u t-tifsira tal-ħajja mill-Università ta' Triq. Monsinjur Vella tkellem fuq il-ħidma ta' Monsinjur Calleja li kienet tinkludi numru ta' żjarat f'kampijiet ta' refuġjati f'diversi pajjiżi. Qal ukoll li kien il-Monsinjur Calleja li insista li l-missjonarji Maltin jingħataw pensjoni minkejja li ħidmithom kienet tkun ħafna drabi barra minn xtutna. Il-Monsinjur Vella saħaq li meta ma kienx jaqbel ma dak li kien qed jiġri, il-Monsinjur Calleja qatt ma warrab ir-responsabbiltajiet li kellu. Il-bijografija ta' Monsinjur Philip Calleja miktuba minn Charles Buttigieg tnedit f'ċerimonja li għalija kien hemm l-Archers of Charles Xikluna. Il-Monsinjur Xikluna faħħar il-ħidma u l-għajnuna li rnexxielu jagħti il-Monsinjur Calleja tul ħajtu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.